Is-settur tal-manifattura għandu joffri bosta opportunitajiet għaż-żgħażagħ u għalhekk hemm bżonn ta' aktar żgħażagħ li jitħarġu f'dan is-settur u jażlu din il-linja bħala l-karriera tagħhom. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara fil-fabbrika tal-Playmobil f'Ħalfar flimkien mal-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona. Din hija karriera fejn għandna uħud mill-aqwa investituri barrani li qatt kellna f'pajjiżna li ilhom hawnhekk mis-sebgħinijiet impjegaw eluf ta' Maltin matul dawn is-snin qed jgħidulna għandna bżonn aktar nies imħarġa. Joseph Muscat semma kif is-settur tal-manifattura huwa l-futur tal-ekonomija ta' pajjiżna daqskemm huma setturi oħra bħal dawk tat-turiżmu, is-servizzi finanzjarji u l-gaming. Dan huwa post tax-xogħol fejn żied fl-awtomazzjoni, żdiedu l-magni u fil-waqt li żdiedu l-magni, żdiedu n-nies li jkunu qed jiġu impjegati. Ġifieri juri allura l-manifattura high-end għax hawnhekk veru il-prodott huwa fl-aħħar mill-aħħar jidher sempliċi fl-idejn, imma biex jiġi prodott għandek l-innovazzjoni, id-dissin, il-manifattura, kif tagħmel l-għodda. Il-kap eżekuttiv tal-Playmobil Mattias Fawser semma kif din is-sena kienet waħda eċċezzjonali għall-kumpanija hekk kif ser tkompli tinvesti f'Malta biex tassigura l-kompetittività tagħha fl-Ewropa. Mattias Fawser enfasizza wkoll il-ħtieġa ta' aktar żgħażagħ biex jitħarġu fil-manifattura. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera għal weda elettorali li fejn tgħid il-kontijiet għall-industrija ser ikunu mnaqsin brata ta' 25%. Din ser tiġi fis-seħħ sal-2015 u bekk il-kumpaniji li joperaw minn Malta ser ikunu aktar kompetittivi.